Fl-aħħar 10 snin 13 persuna taħt 18 sena iżżewġu f'pajjiżna bl-informazzjoni ġiet żvelata wara mistoqsija parlamentari li għamlet ix-Shadow Minister Graziella Attard-Previ. Fit-tweġiba tiegħu il-Ministru Byron Camilleri jikkonferma li kien hemm 13 żwieġ iżda ma qalx kemm kellhom żmien, in-nazzjonalità tagħhom kif ukoll ma żvelax il-ġeneru. Fil-liġi ta' pajjiżna persuna għandha jkollha 18 sena sabiex tiżżewweġ, però żagħżugħ jew żagħżugħa ta' 16 jew 17 sena tkun tista' tiżżewweġ bil-permess tal-ġenituri jew bordni tal-qorti. Fl-2019 il-Kumitat tad-Drittijiet tat-Tfal fih dan in-Nazzjonijiet Uniti irrakkomandat li din il-liġi tiġi emendata sabiex l-ebda persuna taħt 18 sena ma tiżżewweġ iżda jidher li ma ttieħdet l-ebda azzjoni mill-Gvern Malti. Fis-sena 2022 l-attivista Lara Dimitrijevic qalet li għalliema li tkellmu magħha spjegaw l-tfajliet ta' nazzjonalità barranija anke saħansitra f'età ta' 12 sena sparixxew mill-klassi sakemm imbagħad ġimgħat wara ġew lura jgħidu li żewġu raġel akbar minnhom, sitwazzjoni deskritta bħala waħda inkwetanti. F'mistoqsija parlamentari separata Shadow Minister Graziella Attard-Previ saqsiet kemm kellna minuri li sofrew korriment fl-aħħar 10 snin bil-Ministru Ġotjena Bela jgħid li kien hawn 31 korrimenti. Matul is-sena li għaddiet ma kienx hemm korrimenti rreġistrati fil-waqt li fl-2022 kien hemm 4.